reaction tal-ġenu, verat pjaċir, ma bdejx nistennija tipo, ma konx naf x'ħajġri, ħadd ma jkun jaf x'ħajġri fil-verità. Ma ħolma tiegħu, ġifieri fil-li kanta d-dar, filmtu fil-li fil-final u rbaħt l-X Factor hija ħaġa kbira ħafna lija. Hekk iddeskriva l-mument li fih tħabbar ir-riżultat ta' X Factor Malta ta' din is-sena iż-żagħżugħ Richard Aquilina li huwa r-rebbieħ tal-X Factor ta' din is-sena. Din kienet l-ewwel esperjenza li kellu Richard quddiem udjenza u f'temp ta' 5 xhur irnexxielu jkompli jaħdem fuq il-vuċi u l-prestazzjoni tiegħu. Huwa qal li tħajjar japplika għal X Factor wara li tfajla tiegħu qaltlu biex jagħmel hekk. Qatt ma kelli l-gaż biex napplika, dejjem kont nisti. Tfajla kienet toħod l-videos, darba kienet batet video vocal coach tiegħi. U minn dakinhar isni bat nemmen, fimt bat nemmen naqafija, għatina tandi ċans naħseb. U bat wara li rajt il-reaction tal-vocal coach kont applikajt tal-X Factor. U bat bdejna. Xorta bqajt naħseb hekk immur xi le ngħidlek il-verità għax bqajt nistħi u ngħid immur imma jew le. U bat kont mort, fl-audition mort tajjeb. Bat bqajna dejnu. Huwa qal li sbaħ momenti waqt din l-esperjenza kienu meta kien ikun qed ikanta quddiem udjenza live. L-esperjenza meta tkun qed tkanta live sabiħa ħafna, ovvjament differenti ħafna meta ma tkantax live, għax għandek l-udjenza u l-udjenza kollok is-support, jibdew jgħidu ismek u jiena kien jgħidu naqasmi mhux ħażin, jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa live. Live tuk l-enerġija nies ukoll. Intant, Richard qed jippjana li fil-futur ikompli jaħdem fuq ir-repertorju tiegħu billi joħroġ mużika oriġinali. Il-pjani tal-futur, ovvjament noħroġ il-mużika tiegħi oriġinali, li ħassir żgur, forsi jarawni f'competitions oħrajn Malta, ġifieri ħajbqgħu jisimgħu bija żgur. Richard qal ukoll li jinsab verament grat għal pubbliku li taħla appoġġ sa mill-ewwel live show. Iż-żagħżugħ ta' 27 sena kien l-unika kontestant mis-sezzjoni tal-overs li wasal sal-finali, kategorija li kienet ta' Howard Keith De Bono. Intant fit-tieni post klassifikaw Lapes u Nadine mill-kategorija ta' Ira Losco, waqt li fit-tielet post klassifikat Shanice mill-kategorija ta' Gianluca Bezzina. Waqt din is-serata l-kantanta Ember li wkoll kienet waħda mill-ġurija kantat il-kanzunetta l-ġdida tagħha għall-ewwel darba Anja lil Ġużi, diska ddedikata lit-tarbija tagħha li fi kliema stess kienet maħħassa mill-bidu ta' dan il-vjaġġ ta' X Factor.